Quddimaw l-appakkjata bil-qraba daż-żewġ akkużati l-qorti semmet il-provi f'dan il-każ tal-legat omiċidju involontarju. It-tlieta xedu 13 persuna fosthom uffiċjal tal-Armata stazzjonat fil-kamp ta' detenzjoni li qal li kieku kien iffaċċjat bl-istess ċirkostanzi huwa kien jagħmel l-istess bħaż-żewġ soldati l-oħra li qed jiġu akkużati bil-qtil tal-immigrant mill-Mali. Fix-xhieda ħareġ li meta Mamadou Camara tieħed fiċ-ċentru ta' detenzjoni, ħafna mill-immigranti illegali ma rridux jibqa' magħhom għax ma kienx qed jaġixxi b'mod normali u beda jmissilhom l-oġġetti personali tagħhom. Fil-fatt kien hemm numru ta' immigranti illegali li protestawhom uffiċjali ta' detenzjoni fejn saħansitra ddew li f'każ li Mamadou jitħalla magħhom kienu se jqajmu rewwixta u anke saħansitra kienu lesti li jsawtuh. Il-logotunent Nicolas Camilleri li jmexxi ċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi qal li wieħed mill-akkużati Mark Anthony Demek dejjem ħadem sew fiċ-ċentru ta' detenzjoni u fit-3 snin li ilu hemm ħareġ anki barra mill-limiti tiegħu. Huwa qal li każ li jiftakar kien li nħaraq il-post u daħal salva wieħed mill-immigranti illegali. Il-logotunent Camilleri qal iżda li ma' bniedem vjolenti u meta wieħed ma jkunx armat wieħed ikollu xi ftit jew wisq juża l-forza. Intqal l-kundizzjonijiet li qed jaħdmu fihom is-soldati fiċ-ċentri ta' detenzjoni huma diffiċli ħafna, saħansitra 5 jew 6 uffiċjali jridu jlaħqu ma' 195 immigrant. Fil-fatt l-avukat Franco De Bono li tidher għal Mark Anthony Demek qal li ż-żewġ akkużati kienu vittmi tal-falliment tal-gvern biex jatrezza biżżejjed lis-soldati fiċ-ċentri ta' detenzjoni. Sa dan it-tant l-akkużati nataw libertà provviżorja fuq depożitu ta' 9,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. Minn barra f'hekk huma jridu jiffirmaw fl-assess tal-lokaltajiet tagħhom kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u t-8 ta' filgħaxija.